Jekk hawn weda li issa l-Partit Laburista ilu jwiegħed għal 13-il sena sħaħ hija dik ta' trakka tal-karozzi u hekk kif qed toqrob sew elezzjoni ġenerali, il-Gvern dejjem jipprova jiġġustifika l-fatt illi l-weda għal trakka ta' tlielaq tal-karozzi reġgħet ma twettqitx. Fl-2022 il-Gvern mhux talli qal li żamm il-kelma tiegħu ma' dawn id-dilettanti imma talli saħansitra kien insista illi f'din il-leġislatura din it-trakka ta' tlielaq kellha tinbeda u titlesta. Kollu, sfortunatament, lanqas ma' timeline il wietu stess ma' żamm bil-weda għadha sissa fattwalment flajru. Net News staqsa lill-Ministru tal-Isport Clifton Grima dwar il-fatt illi din il-weda għal leġislatura oħra baqgħet ma twettqitx. Bil-Ministru jisħaq illi dan ix-xogħol li qed isir issa ma kienx pjanat li jsir u sar wara pariri tal-esperti għaliex kif qal il-Ministru stess il-kwart ta' mil ma kienx jiflaħ aktar attivitajiet. Turja ċara illi din il-weda ma kienx studjata sew u saret biss biex il-Labor jipprova jieħu xi tip ta' gwadann elettorali. Ix-xogħol li hemm għaddej bħalissa ma kienx ippjanat meta inkiteb il-manifest elettorali u ħankun qiegħed nispjegalek u nitolbok illi ġġib il-verżjoni kollha. Dak ix-xogħol inħasset tiġa dwaru propju minħabba illi kenna esperti illi qalulna illi l-faċilità li kienet tiġa eżistenti tal-kwarta mil ma kienx tiflaħ aktar attivitajiet. Matul dawn l-aħħar snin id-dilettanti tal-karozzi staqsew ripetutament għalfejn ix-xogħol kien totalment wieqaf għal bosta snin anke fuq il-kwart ta' mil. It-trakkajla tiġi mweda mill-Gvern Laburista għal numru ta' snin sa mill-elezzjonijiet tal-2013 u l-2017 taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat u l-weda 539 tal-manifest elettorali tal-Labor fl-aħħar elezzjoni kienet il-ċirkwit ta' trakka jinbeda u jitlesta f'din il-leġislatura. Madanakollu f'Marzu tal-2026 snin wara għadna bla trakka. Intant mistoqsi fuq il-proposta ta' pitch tal-futsal, il-Ministru reġatenna li kien hemm xintoppi fil-waqt li rrifjuta li jwieġeb dwar il-weda 552 dwar bini ta' velodrom fil-miftuħa ċiklisti, weda illi baqgħet qatt ma saret. Kien hemm wedi oħrajn illi ma twesqux fosthom weda 544 tal-programm elettorali dwar futsal pitch ġdid. Il-velodrom 552 l-istess ma saritx, ġifieri qed tifhimni. Tal-futsal ġie identifikat il-post tiġa kienet fil-programm elettorali li jsir. Tiġa nafu fejn. Dwar il-velodrom studju wkoll għadna. Matthew Polidano għal Net News.